Għal darb'oħra l-Partit Laburista b'inizjattiva sabiex jgħin lill-istudenti li jkollhom bżonn għajnuna fl-istudji tagħhom qabel joqogħdu għar-resits tal-low level u l-intermediate. Din id-darba b'talim fis-suġġett ta' Systems of Knowledge. Fil-fatt il-Partit Laburista daħal fi ftehim ma' Għalliem li huwa lecturer ta' dan is-suġġett u li ser ikun qed jagħti kors intensiv dwaru fi żmien ta' qabel l-eżami reparatorju, ir-resit. Il-lezzjonijiet ser isiru fil-21, 24, 28 u 31 ta' Awwissu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista l-Ħamrun. Ser ikun jistgħu jibbenefikaw minn din l-għajnuna l-ewwel 40 student li sa 17 tax-xahar japplikaw fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista jew inkella permezz ta' email fuq segretarjat@partitlaburista.org. Fl-aħħar jiem One News seta' jara mill-qrib il-ħidma li qed issir mill-Partit Laburista f'għajnuna lil dawn l-istudenti din id-darba fiċ-ċentru tan-Naxxar. Hawnhekk mhux biss qed jingħataw lezzjonijiet tal-matematika, fiżika, Ingliż u Malti fil-klassijiet, iżda qed jingħata privat apposta b'mod individwali wkoll lil studenti b'learning difficulties. Tkellimna ma' wħud mill-għalliema li spjegaw l-irwol tagħhom u l-effett ta' dawn il-lezzjonijiet. L-għajnuna hija xi ħaġa importanti ħafna, partikolarment meta tara li sfortunatament mhux kulħadd jottieni r-riżultati li jkun jixtieq illi jieħu ċans ieħor. Hija xi ħaġa tajba ħafna li jkollna ċans ieħor u għaldaqstant aħna nħossu li huwa dmir tagħna sabiex fejn dawn l-istudenti jkollhom bżonn l-għajnuna nkunu hawnhekk għas-servizz tagħhom. Ta' sodisfazzjon apparti li nieħdu waqt il-lezzjonijiet għax tara r-rispons dak il-ħin. Tkun barra speċi naf il-ħadd toħroġ mal-familja u hekk u tiltaqa' ma' uħud minnhom li jgħidulek ara s-ser kont mort tajjeb ta' speċi tieħu pjaċir li. Filwaqt li l-istudenti nfushom ħeġġew lil oħrajn biex jibbenefikaw minn din l-għajnuna. Iva, jiena nħeġġeġ l-studenti għax il-lezzjonijiet mhux tal-li tieħu pjaċir tagħmilhom ukoll, tal-li titgħallem affarijiet ġodda u anki titgħallem l-istess affarijiet u aktar tkun konfidenti.